diffiċli mistoqsija, ġifieri semmejt tlieta minnhom ġifieri li huma kontendenti. Però naħseb ħammur għal Moira Delija. Dik iċ-ċerta maturità tiegħha dik ix-xejra wkoll iktar attraenti ħanejdu hekk. Nifhem ma jidħolx fid-dettall, imma ġifieri ħanejdu hekk ġifieri jogħġobni l-pakkett. Naħseb li jkolli nażel l-iktar waħda li naf u l-iktar waħda jrib tagħha nażel il-Mojra. Fimni, Mojra għandha ħafna kwalitajiet, sabiħa, l-batajba, ċajtiera, sensittiva. Naħseb bħala sbuħija ntihom nipoġġihom fl-istess kategorija, x'inhu kulħadd nara sabiħ. Imma hu jkolli nażel in-ġenerali hekk bħala għax naf. Polina Ġus għandha dik l-innoċenza u l-sbuħija, imma fir-realtà nagħmilha fan loving girl. Dirja l-aktar mistoqsija diffiċli ħajkolli din is-sena żgur. Naħseb minnhom l-erba' nażel lil Polina Ġus, partikolarment minħabba l-karatteristiċi partikolari ta' wiċċha li jiena fakruni ħafna mara tipika medicina. Minnhom l-erba' kieku kelli ngħid li sbaħ mara meta tqis l-età, meta tqis l-interventi. Dejjem qed nitkellmu estetikament, naħseb illi Mojra hija l-aktar waħda illi kibret u baqet dejjem sabiħa. Għandha vera attrajenti ħafna bħal m'għandhom l-oħrajn, ma naħseb iktar li kieku kelli nażel minkejja li nippreferi s-somor, xorta naħseb illi. Fimdina għalija kollha sbieħe, u saġġelitni ma xi ħadd minnhom żgur, ba tlieta żgur ġifieri, imma ejwa ngħidu ħira insomma. Ma l-oħrajn sbieħu koll, nix tagħmel. Da fit-tip ta' nisa l-nħobb jien, ħafna karattru, ħafna, ma nafx insiba Mediterranja jien insomma, jogħġbuni ġifieri, meta jridu għani. L-isbaħ mara. U mela, di diffiċli għax jiena jogħġbuni s-somor tlieta l-oħra ġifieri. Definitely very sexy. Jira wkoll għandha dik il-sexiness, imma ħammur għal-softness d-darba, ħammur għal-Polina. Għax xi soft, għandha dik id-distima relax. Pala image ira l-osku naħseb hija show girl u hekk toġobni ħafna, imma jiena naħseb personali it-top taking into consideration her age u hekk naħseb Moira Delija għax hija mara għadha sabiħa sal-ġurnata, ġina jiġbun ħafna nisa li jibqgħu żommoj, jibqgħu sbieħ minkejja li jikbru bil-mod. U apparti minn hekk, jien f'persuna tolqotni ħafna tbissima u Moira għandha vera tbissima. Naturalment, kiku hemm il-mara tiegħi minn dik konna Delija, mhux qed ngħidlek għax il-mara tiegħi, ma taħseb li vera zek. Però minnhom l-erba' nażel il-lira l-osko, bla dubju. L-ewwel nett għax ħelwa u seksi. It-tieni għax persuna ta' talent u it-talent hekk speċi jeċitani lili, u t-tielet għaliex għandha parti mill-personalità tagħha li hija persuna goffa, daqsxejn labiba, mhix petit hekk fadit petit jidejquni, ma hekk persuna li lesta hekk speċi biex tieħu stand, goffa, kollha tirrabja u ttajrek ukoll. Dak it-tip ta' persuni hekk jogħġbuni hekk speċi daqsxejn mhux